Numru ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista tisejħu għal vot ieħor mit-tesserati dan saħquh permezz ta' stqarrija fejn qalu li s-survey ppubblikat mill-Malta Today huwa ta' tħassib u għalhekk jixtiequ li issa t-tesserati jivvutaw biex ikun il-vot tagħhom li jagħti liema direzzjoni jeħtieġ jieħu il-Partit Nazzjonalista. Fl-istqarrija huma qalu li fl-istħarriġ li qabel il-fiduċja li gawdu Roberta Bela u Teris Komodini Kakija intqal li Teris Komodini Kakija tirreġistra l-istess riżultati ta' Adrian Delija fil-waqt li minn dawk li ma votawx fl-elezzjoni ġenerali fl-2017 Teris Komodini Kakija tirreġistra il-fiduċja ta' 9%. Id-deputati qalu li dawn ir-riżultati jikkonfermaw il-ħtieġa urġenti li t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista jiġu msejħa biex jieħdu vot u qalu li dan il-vot jista' jaqqat il-mużajk fih dan il-partit biex ilestiruhu għall-elezzjoni ġenerali li ġejja. Huma qalu li b'dan il-mod il-Partit Nazzjonalista ikun jista' jissaħħaħ u jkun alternattiva misħoqqa għall-gvern ta' Roberta Bela li huwa mifni bi skandli ta' korruzzjoni.